Il-mexxej Laburista Robert Abela għażel li attakka għal aktar minn darba lil Partit Nazzjonalista f'diskors quddiem il-miġema nies fl-Orfeum tal-Gżira inti sempliċiment biex ikompli jiffumenta mibeda lejn l-avversarju politiku tiegħu. Diskors li jittanta jwaqqar redikolu l-avversarju tiegħu, diskors intis mhux biss li jimmina l-kredibilità tal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-ex Borċ, iżda saħansitra jiżżuffjetta bl-ex Prim Ministru Nazzjonalista Lorenz Gonzi. L-istess Prim Ministru li, f'sinjal ċarta għaqda politika, kien qiegħed bħala President ta' Malta li l-ex deputat mexxej Laburista George Abela, ironikament missier il-Prim Ministru attwali, u spiċċa attakkat minn Robert Abela f'diskors li jmur lilin minn xi tip ta' għaqda bejn iż-żewġ partiti fil-Parlament. Ġimgħa ilu l-ex deputat Laburista Franco Merċi għamel ċara u tonda sabiex il-Labor joħroġ lid tal-ħbiberija mal-avversarju tiegħu bilan illi din il-mentalità ta' tribu tieqaf. We're above all il-denigration tal-nies u l-kritika. Aħna rridu nkunu pożittivi. Biqi ta' ħbiberija għall-għadu tagħna biex hekk nuru li aħna rridu naqdu il-pajjiż. Madankollu għal ħadd ieħor Abela għażel li attakka jimmina u jiżżuffjetta qudiem il-miġema li nġabret fis-sala tal-Orfeum. Ġimgħa wara l-budget, in-nies għadhom qed jistaqsu x'soluzzjonijiet tanġibbli qed joffri dan il-gvern għall-akbar inkwiet illi għandhom it-traffiku, l-infrastruttura, żieda fil-popolazzjoni li ġab unikament gvern Laburista u nuqqas ta' viżjoni fit-tul. Oħrajn iħossuhom minsija minn dan il-budget bil-Prim Ministru jgħidilhom illi li kellu jtihom tawlhom is-sena l-oħra. Budget illi foka biss fuq kif il-Maltin u l-Awċin se jkollhom il-finanzi biex jitħajru jkatru aktar tfal, madankollu bost qed jisqu illi l-flus mhumiex kollox. Diversi esperti jgħidu illi l-flus iridu jimxu id fit mal-ħin illi koppja jqattaw flimkien u mawliedhom. Budget illi Robert Abela kif inhu mistenni ħabbat fuq sidru li huwa l-aqwa fl-istorja, madankollu budget ippreżentat minn dan il-gvern illi sfortunatament naqas mill-indirizza l-sfidi ta' kuljum li jħabbat wiċċu miegħu iċ-ċittadin, familji, il-koppji, il-Maltin u l-Awċin bl-ansjetà u l-pressjonijiet jiżdiedu mingħajr ebda sinjal illi xi ħadd fit-tmexxija tal-pajjiż se joħroġ b'soluzzjonijiet biex itaffuhomlhom.